Natu il-lejla tajba lilkom il-koll illi qegħdin issegwuna kemm mit-toroq tal-Belt Victoria kif ukoll permezz tal-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll fuq it-televiżjoni. Il-lejla il-Knisja f'Għawdex qiegħda ttella t-tieni edizzjoni ta' Xema. Din is-sena it-tema magħżula hija lejl imdawwal mill-Ewkaristija. Fid-dawl tal-pjanijiet pastorali illi l-Knisja f'Għawdex qiegħda tgħix imnebħa mill-kelma ta' Alla, partikolarment mill-Evanġelju tad-dixxipli ta' Emmaus. Din is-sena qegħdin nirriflettu fuq il-ġmiel u ċ-ċentralità tal-Ewkaristija fil-ħajja tal-komunità Nisranija. Bosta huma l-attrazzjonijiet illi wieħed jista' isegwi u jipparteċipa fihom f'dawn is-sigħat sa nofs il-lejl. Fil-bitħa tal-Kurja ta' Għawdex li hija l-qalb tħabbad tal-Knisja Awċija, il-lejla nixtiequ nirriflettu permezz tal-kelma ta' Alla u t-testi sbieħ tat-tradizzjoni tal-Knisja, partikolarment il-missirijiet tal-Knisja u s-Santi Padri dwar il-misteru tal-Ewkaristija. Qatt ta' qarrejja sejrin iwasslulna dawn is-siltiet kemm fil-lingwa sabiħa tagħna il-Malti imma wkoll f'lingwi oħra. Għalhekk ejjew ngħixu dan il-mument anke jekk qegħdin insegwuh minn djarna jew jekk qed nisimgħu dawn is-siltiet mit-toroq tal-Belt Victoria bħala mument ta' talb u ta' riflessjoni fuq il-ġmiel tal-Ewkaristija, il-misteru l-kbir tal-imħabba ta' Alla illi jingħata għalina l-bnedmin f'ġismu u demmu. Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-Għid magħkom. Mill-ktieb tal-Ġenesi. U Melkisedek sultan ta' Salem li kien qassis ta' El Eljon Alla l-Għoli ħareġ bil-ħobs u l-inbit u birku u qallu imbierek Abraham minn El Eljon li jagħmel is-sema u l-art. Imbierek El Eljon li reħa f'idek l-edewwa tiegħek. From the book of Genesis. And the Lord appeared to him by the oaks of Mamre as he sat at the door of his tent in the heat of the day. He lifted up his eyes and looked, and behold, 3 men stood in front of him. When he saw them, he ran from the tent door to meet them, and bowed himself to the earth, and said, My Lord, if I have found favor in your sight, do not pass by your servant. Let a little water be brought, and wash your feet, and rest yourselves under the tree, while I fetch a morsel of bread, that you may refresh yourselves. And after that you may pass on, since you have come to your servant. So they said, Do as you have said. And Abraham hastened into the tent to Sarah and said, Make ready quickly 3 measures of fine meal, knead it, and make cakes. And Abraham ran to the herd and took a calf, tender and good, and gave it to the servant, who hastened to prepare it. Then he took curds and milk
and the calf which he had prepared, and set it before them. And he stood by them under the tree while they ate. They said to him, "Where is Sarah, your wife?" And she said, "She is in the tent." The Lord said, "I will surely return to you in the spring, and Sarah your wife shall have a son." And Sarah was listening at the tent door behind him. Now Abraham and Sarah were old, advanced in age. It had ceased to be with Sarah after the manner of women. So Sarah laughed to herself, saying, "After I have grown old, and my husband is old, shall I have pleasure?" The Lord said to Abraham, "Why did Sarah laugh and say, 'Shall I indeed bear a child now that I am old?' Is anything too hard for the Lord? At the appointed time, I will return to you in the spring, and Sarah shall have a son." Mid-didake, it-talim ta' 12 l-apostlu kidma mill-aħħar tal-ewwel seklu. Fuq ir-rat il-ħajr Ewkaristiku għatu ħajr hekk. L-ewwel fuq il-kalċi. Iżżuk ħajr ja missier tagħna, għaddilja mqazza ta' David ibnek, li jint qarraft lilna Ġesu iben tiegħek. Lilek ikun is-sab għal dejjem ta' dejjem. Imbagħad fuq il-ħobs il-miksur. Niżżuk ħajr ja missier tagħna għal ħajja u l-erf li jint qarraftna Ġesu l-iben tiegħek. Lilek ikun is-sab għal dejjem ta' dejjem. Bħalma l-ħobs il-miksur kien imxerred fuq il-għoljiet. Imbagħad kien miġbur u magħmul għarxna waħda, hekk tkun il-Knisja tiegħek miġbura mit-truf tal-art u tingħaqad f'saltnatek. Għax tiegħek huwa s-sab, tiegħek hija l-qawwa b'Ġesu Kristu għal dejjem ta' dejjem. Tħallu lil ħadd jiekol u jixrob mill-Ewkaristija tagħkom, tlif lil dawk li jkunu mamdin b'isem il-mulej. Għal dan ukoll jaqbel kliem il-mulej, tatux lil klieb dak li hu mqaddes. Wara li tkunu mtlejtu bl-Ewkaristija, roddu ħajr hekk. Niżżuk ħajr ja missier qaddis, għalli mqaddes ismek li jinti ħbejt f'qalbna. U għall-erf u twemmin u l-ħajja ta' dejjem li jint arraftna b'Ġesu li ben tiegħek. Lilek ikun is-sab għal dejjem ta' dejjem. Int mulej li tista' kollox, laqt il-ħlejjaq kollha għall-isem tiegħek u tajt l-ikel u x-xorb lill-Adam biex jitennew biex jizzu ħajr lilek. Imma lilna tajtna ikel u xorb tar-ruħ u ħajja ta' dejjem b'Ġesu li ben tiegħek. U kollox niżżuk ħajr għax int qawwi. Lilek ikun is-sab għal dejjem. Ftakar ja mulej fil-Knisja tiegħek. Ħarisha minn kull denni, temma f'imħabtek u mill-erba' tirjieħ iġbora u qaddisha f'saltnatek li ħejjejt għaliha.
għax tiegħek hija l-qawwa u tiegħek hu s-sab għal dejjem ta' dejjem. Tiġi l-ħniena u tgħaddi din id-dinja. Ożanna lil bin David. Jekk xi ħadd huwa qaddis jersaq. Jekk xi ħadd m'hux qaddis ibiddel ħajtu. Maranatha, Amen. U ħallu lil profeti jizzu ħajr kemm joġobhom. From the Gospel according to Matthew. Pray then like this: Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Mill-littra lir-Rumani ta' San Ignazju ta' Antiochia, isqof u martri, kitba mill-bidu tat-tieni seklu. Jiena qiegħed nikteb lill-knejjes kollha u lil kollha qiegħed ngħidilhom li jiena minn rajja risaq lejn il-mewt għal Kristu, jekk intom ma tfixklunix. Għalhekk jien nitlobkom bil-ħrara kollha, turux miegħi tiba mhux floka. Ħalluni nkun ikel għal bejjem salvaġġi. Bihom inkun nista' nikseb lil Alla. Jiena qamħ ta' Kristu. Is-snien tal-bejjem jitħnuni biex inkunu obs safi ta' Kristu. Xejn ma swili l-ġid kollu tad-dinja u s-saltniet kollha tal-art. Aktar jaqbil li mmut fi Kristu Ġesu milli naħkem satru fl-art. Jien lil dak li miet għalina il-kol infittex. Jien lil dak li qam għalina mill-imwiet irrid. Wasal żmien il-ħlas tiegħi. Aħfruli ħuti. Fixklux it-twelid tiegħi għas-sema. Tħallux ma jmutx għad-dinja lil minu hekk imxenna li jkun magħna. Tatunix lid-dinja. Tajrunix bil-fruqat tagħha. Ħalluni nkun xab ma' Kristu, Alla tiegħi, fil-passjoni tiegħu. Min għandu lil Kristu fih jifhem x'irrid u jħadirni għax nafx qed idejjaqni. Il-prinċep ta' din id-dinja irid jaħtafni taħt idejh biex jaqret fija ir-rieda li ninaqat ma' Alla. Fitxu mela li ħadd minkom minn dawk li jkun hemm ma jgħinu f'xejn. Iżda żommu miegħi biex tkunu żommu ma' Alla. Tħallux qalbkom tibqa' marbuta mad-dinja meta għandkom lil Kristu f'fomkom. Tħallux lejra tbejjed f'qalbkom. U jekk niġi fostkom, nitlobkom taqbżu għalija. Tatux widen għal klimi
iżda għatu widhen għal dak li qed nikdbilkom issa. From the Gospel according to Mark. The apostles returned to Jesus and told him all that they had done and taught. And he said to them, "Come away by yourselves to a lonely place and rest a while." For many were coming and going, and they had no leisure even to eat. And they went away in the boat to a lonely place by themselves. Now many saw them going and knew them, and they ran there on foot from all the towns and got there ahead of them. As he landed, he saw a great throng, and he had compassion on them, because they were like sheep without a shepherd. And he began to teach them many things. And when it grew late, his disciples came to him and said, "This is a lonely place, and the hour is now late. Send them away to go into the country and villages round about and buy themselves something to eat." But he answered them, "You give them something to eat." And they said to him, "Shall we go and buy 200 denarii worth of bread and give it to them to eat?" And he said to them, "How many loaves have you? Go and see." And when they had found out, they said, 5 and 2 fish. Then he commanded them all to sit down by companies upon the green grass. So they sat down in groups, by hundreds and by 50s. And taking the 5 loaves and the 2 fish, he looked up to heaven and blessed and broke the loaves and gave them to the disciples to set before the people. And he divided the 2 fish among them all. And they all ate and were satisfied. And they took up 12 baskets full of broken pieces and of fish. And those who ate the loaves were 5,000 men. Mill-Vanġelu ta' San Luqa. Wasal jum l-azmi, il-jum li fih kien ikollhom jissagrifikaw il-ħaruf tal-Eid. Ġesu bat lil Pietru u l-Ġwanni u qalilhom: "Morru ħejjunna l-ikla tal-Eid ħalli niklu il-ħaruf." Fejn tridna nħejju? Staqsew. Araw qalilhom. Intom u daħlin il-belt, jiltaqa' magħkom raġel li ġor ġarra ilma. Morru warajh sa ġod-dar fejn jidħol u għejdu lil sit dik id-dar. Għallek li mallem, fejn hi l-kamra tal-ikel li fija nista' nikol l-ikla tal-Eid mad-dixxipli tiegħi? U dak jurikom kamra kbira fuq, mamra b'kollox. Ejju hemmhekk. Marru u sabu kollox kif kien qalilhom u ħejjew l-ikla tal-Eid. Meta sar il-ħin, għad fuq il-mejda fl-imkien mal-apostli. U Ġesu qalilhom: "Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-Eid magħkom qabel ma nbagħti. Għaliex ngħidilkom, din l-ikla minix se nagħmilha iżjed
sa ma tkun saħħet għal kollox fis-saltna tagħha. U qabad kalċi, rat il-ħajr u qal: ħudu dan il-kalċi u aqsmuh bejnietkom. Għaliex ngħidilkom min issa l-qudiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa ma tiġi is-saltna tagħha. Imbagħad ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasmu, nawwilulhom u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi u qal: dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid b'demmi, id-demm li jixxerret għalikom. Mill-ktieb tal-Esodu. Il-Murej kellem lil Mose u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil ġema kollha ta' Iżrael u jgħidilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu l-eqreb lejn daru, skont in-numru ta' nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dan ix-xahar, meta l-ġema kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u id-dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu ser jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu laħam mixwi, ħobs bl-ħmira u bħaxix mor. Tiklu xejn minnu nej jew molli fl-ilma, imma mixwi, rasu, riġlejh u l-ġewwieni. U tħallu xejn għal filgħodu. Kull ma jibqa' l-filgħodu aħarquh. U tikluh hekk, għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bl-għaġla. Din hi l-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull min hu l-ewwel post l-imweldin bl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu, jien Jahwe. Id-demm ikun bħal sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien x'in nara id-demm nibqa' għaddej u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala festa tal-mulej. Iżommu l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Għal 7 ijiem tieklu ħobs għażmu. Fl-ewwel jum dwarbu l-ħobs bil-ħmira minn djarkom, għax kull min jiekol ħobs bil-ħmira mill-ewwel jum sas-7 jum ikun maqtuħ minn Iżrael. Fl-ewwel jum ikolkom laqa imqazza
u laqa imqazza oħra fis-7 jum. F'dawk il-jumejn ma jsir ebda xogħol. Tistgħu tlestu dak biss li wieħed irid biex jiekol. U tħarsu żmien l-għażmi għas-sewa sew dakinhar ħriġtu l-qtajja tagħkom mill-Eġittu. Intom tħarsu dan il-jum minn nisel għal nisel. U din hija l-liġi għal dejjem. Fl-ewwel xahar, fl-14 tax-xahar filgħaxija, tiklu ħobż bl-ħmira u hekk tibqgħu tiklu sal-21 tax-xahar filgħaxija. Għal 7 ijiem ma għandu jkun hemm l-ebda ħobż bil-ħmira fi djarkom. Għaliex kull min jiekol ħobż bil-ħmira dan ikun maqtuħ mill-ġemgħa ta' Iżrael, sewwa l-barrani, sewwa dak li jkun inwieled fl-ard. Tiklu xejn bil-ħmira, kulu lażmu fl-amajjar kollha tagħkom. U Mosè sejjaħ lix-xjuħ kollha ta' Iżrael u qalilhom: aqbdu uħudu ħaruf għal kull familja tagħkom waqtlu il-ħaruf tal-għid. Ħudu qabda suf u billuħ fid-demm fil-bieqja u ċabsu l-blata u l-ġnub tal-bib bid-demm ta' ġol bieqja. Ħadd minnkom ma joħroġ mill-bib ta' daru il-barra qabel filgħodu, għax il-mulej ser jgħaddi biex jidrob l-Eġizzjani. Imma meta jara d-demm mal-blata u l-ġnub tal-bib, il-mulej jaqbes lil bwiebkom u ma jħallix l-qerriet jidħol jidrobkom fi djarkom. Intom iżommu dan bliġi għalikom u għal uliedkom għal dejjem. U meta tidħlu fl-ard li l-mulej għad jagħtikom bħalma wiegħed, żommu din id-drawa. Meta mbagħad uliedkom jistaqsukom x'inhi din id-drawa, intom tweġbuhom: dan hu s-sagrifiċċju tal-għid tal-mogħdija tal-mulej meta hu baqa' għaddej minn nofs id-djar ta' ulied Iżrael fl-Eġittu. Meta darab l-Eġizzjani, iżda ħeles lil djarna, miel il-poplu u taqima b'wiċċu fl-ard. U ulied Iżrael marru lejn darhom u hekk għamlu bħalma Alla kmanda lil Mosè u lil Aaron. Mill-Vanġelu ta' San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li qed jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tella lejn l-oljiet u qatem bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib lejt, il-festa tal-Lut. Ġesu rafa' għajnejh, lemaħ kotra ta' nies ġejja lejh u qal lil Filippu: mnejn nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom xi jieklu? Dan qalulu biex jippruvah għaliex hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu wieġbu: 200 dinar ħobż ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu, Indri, ħu xmun Pietru, qallu: hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies? Qiegħdu n-nies bil-qiegħda, qal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix. Għalhekk in-nies, xi 5,000 raġel, għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet, rat il-ħajl u qasamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm rid. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: iġbru l-qom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u mlew 12 il-qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu.
mill-ewwel apoloġija għall-insara ta' San Ġustinu Martri kitba min-nofs tat-tieni seklu. Ħadd ma jista' jissieħ fl-Ewkaristija jekk ma jemminx li huwa veru dak li nagħlmu u ma jkunx tagħmmet ħajnħafrulu dnubietu u ma jkunx twieled mill-ġdid ħajjgħix kif għallimna Kristu. Aħna ma nirċivux l-Ewkaristija jisna qegħdin niklu il-ħobs u nixorbu l-inbit li niklu u nixorbu kuljum. Għaliex kif tallimna li Kristu Ġesu, is-Salvatur tagħna, sar bniedem bil-kelma ta' Alla u sar kawża tas-salvazzjoni tagħna bil-ġisem u d-dem tiegħu. Hekk ukoll nitgħallmu li huwa l-ġisem u d-dem ta' Kristu li sar bniedem bħalna. L-ikel li fuq tingħati t-talba ta' Ratt il-Ħajr, talba li fija hemm l-istess kliem tal-mulej, dan l-ikel imantnina għax jinbidel fid-dem u l-laħam tagħna. L-apostli fil-kitba tagħhom li aħna nsejħu Evanġelju jgħidulna li l-mulej ordnalhom jagħmlu dan. Uħa il-ħobs, Ratt il-Ħajr u qal: għamlu dan tifkira tiegħi, dan hu ġismi. Hekk ukoll ħa il-kalċi, Ratt il-Ħajr u qal: dan hu demmi. U taħlilhom biss. Minn dak iż-żmien sal-lum, aħna bqajna dejjem infakru dan bejnietna. Olonja fostna jgħinu lill-fqar kollha u aħna dejjem għaqda waħda bejnietna. U f'kull offerta li nagħmlu, aħna nfaħru lill-Alla li ħalaq kollox b'ibnu Ġesu Kristu u bl-Ispirtu s-Santu. U f'jum ix-xemx, kif isejħulu, dak kollha li jagħmlu sew fl-bliet u sew fl-irħula jinġabru flimkien fl-istess post fejn jinqraw it-tifkiriet tal-apostli u l-kitba tal-profeti sakemm jippermetti il-ħin. Imbagħad, wara li l-lettur itemm il-qari, dak li jippresjedi jitkellem biex iwessina u jħeġġiġna biex nagħmlu dawk il-ħwejjeġ sbieħ li fuqhom smajna fil-qari. Wara dan, il-koll bil-wifqa nitolbu flimkien. Imbagħad kif ġaqedna, wara li jispiċċa it-talb, jinġab il-ħobs u l-inbit bl-ilma. U dak li jippresjedi bil-ħrara kollha jitlob wirot ħajr fuqhom u l-poplu kollu iwieġeb Amen. Il-ħobs u l-inbit li fuqhom jingħad Ratt il-Ħajr jinqasmu bejn kulħadd u minnhom jirċievi kull min ikun hemm u min ma jkunx hemm inewwlu id-djakni. Kull min għandu xi ġid minn rajħ jekk irid joffri kemm jogħġbu u dak li jinġabar jiġi fdat lil dak li jippresjedi biex jgħin lil-tima lil-romol u l-dawk għar minħabba xi mard jew minħabba xi ħaġa oħra u l-dawk ukoll li jinsabu l-ħabs u l-dawk li jkunu ġew mill-bogħod. F'kelma waħda jieħu ħsieb lil kull min hu bil-bżonn. Ninġabru flimkien jum ix-xemx għaliex din huwa l-ewwel jum li fih Alla neħħa d-dlam u l-baħħ u ħalaq id-dinja. U għaliex huwa wkoll il-jum li fih Ġesu Kristu is-Salvatur tagħna qam mill-imwiet. Lejliet is-Sibt salbuh u l-għada tas-Sibt, jiġifieri f'jum ix-xemx, der lill-apostli u lid-dixxiepli tiegħu u għallimhom dan li lilkom ukoll qed ngħidulkom biex taħsbu fuqu. Mill-omelija fuq lejt il-kbir ta' Melitone, isqof ta' Sardi, kitba min nofs tat-tieni seklu. Il-profeti ħabbru ħafna ħwejjeġ tal-għaġeb fuq il-misteru tal-lejt li hu Kristu l-mulej.
lilu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u dak li niżel mis-sema u ġie fid-dinja lina l-bnedmin, imġarba fir-ruħ u l-ġisem minħabba dnubietna. U dak li sar bniedem fil-ġuf safi tal-Verġni Marija u der fostna bħala bniedem f'ġisem ibati bħal tagħna u dak li tabba biħtijietna u li bl-ispirtu tiegħu u li ma setax imut erret il-mewt li kienet toqtolna. Kristu u dak li ġie meħud tal-qatla bħal ħaruf u dak li ħelisna mill-jasar tad-dinja kif il-lut ħelsu mill-jasar tal-Eġittu u dak li salvana mill-madmat tax-xitan kif salvaw il-lut mill-madmat tal-Farawn u dak li marga ir-ruħ ta' kull wieħed minna bl-ispirtu tiegħu u il-ġisem ta' kull wieħed minna bid-dem tiegħu. Kristu u dak li neżza l-mewt minn kull ġieħ u bekka lix-xitan l-istess kif għamel Mosè lil-Farawn u dak li kkastiga l-ħażen u eret u liet il-qerq kif Mosè ikkastiga l-Eġittu u ħallih bla wlied. Kristu u dak li ħelisna mill-jasar u tagħna il-ħelsien u dak li sejħilna mid-dlam għad-dawl mill-mewt għal-ħajja mis-saltna tal-moħqrija għas-saltna ta' dejjem u għamilna għal dejjem saċerdozju ġdid u ġens maħtur. Kristu u lejt tas-salvazzjoni tagħna dak li ġarrab kollox fina l-koll. Fabel ġie maqtul, f'Iżak marbut bil-ħbula, f'Ġakob kien qisu wieħed mikri, f'Ġuzeppi ġie mibjuħ minn ħutu, f'Mosè abbandonat, fil-ħaruf tal-lejt sakrifikat, f'David ippersegwitat u fil-profeti imkasbar. Kristu u dak li twiled bniedem bħalna minnhom verġini ġim dendel mas-salib indifen fl-art qam mill-imwiet u tela floli ta' smewwiet u il-ħaruf li ma fetaħx fommu il-ħaruf li ġie maqtul il-ħaruf li twilet minn Marija in-naġa l-aktar ħelwa il-ħaruf li ttieħed mill-merħla għal-qatla manżul ix-xemx u mitfun bil-lejl. Fuq is-salib ebda għadma ma nkisritlu u taħt l-art ma rax it-taħsir imma qam mill-imwiet u miegħu qajjem il-bniedem minn qiegħ il-qabar. From the Gospel according to Matthew. On the first day of unleavened bread, the disciples came to Jesus, saying, "Where will you have us prepare for you to eat the Passover?" He said, "Go into the city to such one, and said to him, 'The teacher says, my time is at hand. I will keep the Passover at your house with my disciples.' And the disciples did as Jesus had directed them, as they prepared the Passover. When it was evening, he sat at the table with the 12 disciples. As they were eating,
he said, "Truly, I say to you, one of you will betray me." And they were very sorrowful, and began to say to him, one after another, "Is it I, Lord?" He answered, "He who has dipped his hand in the dish with me will betray me. The Son of Man goes as it is written of him, but woe to that man by whom the Son of Man is betrayed. It would have been better for that man if he had been born." Judas, who betrayed him, said, "Is it I, Master?" He said to him, "You said so." Now, as they were eating, Jesus took bread and blessed and broke it and gave it to his disciples and said, "Take, eat, this is my body." And he took a cup, and when he had given thanks, he gave it to them, saying, "Drink of it, all of you, for this is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins. I tell you, I shall not drink again of this fruit of the vine until the day when I drink it new with you in my Father's kingdom." Mill-Vanġelu ta' San Luqa. Dakinhar stess ġara li tnejn minnhom kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kelma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom. Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom, "X'intom tgħidu bejnietkom, intom u miexja?" U huma waqfu bħarsa ta' niked fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu, "Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem." "X'ġara?" staqsihom Ġesu. Qalulu, "Dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fil-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannata għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li ju kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx." Qalilhom Ġesu, "Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu."
Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: "Ibqa' magħna, għax issa sar ħafna ħin, u l-jum ġa wasal biex jintemm." Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu: "Ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura." Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom: "Il-mulej qam tassew u der lil xmun." U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. From a homily on the Gospel of Matthew by St. John Chrysostom, a writing from the end of the 4th century. Do you want to honor Christ's body? Do not neglect him when he is naked. Do not, while you honor him here with silken garments, neglect him outside of cold and nakedness? Or he that said, "This is my body," and by his word confirmed the pact, also said, "You saw me hungry, and you did not feed me. And whatever you did for one of the least of these, you did for me." This, the body of Christ on the altar, has no need of coverings, but of a pure soul, but requires much attention. For what is the profit when his table is in need of full golden cups, but he perishes with hunger? First, fill him, being hungry, and then abundantly deck out his table also. Do you make him a cup of gold while you refuse him of a cup of cold water? And what is the profit? Do you furnish his tables with clothes spangled with gold, while you refuse him even the most basic coverings? And what good comes of it? Do not therefore, while adorning his house, overlook your brother in distress, for he is more properly a temple than the other. Mill-katekezi ta' San Ġwan Grisostmu, kitba mill-aħħar tar-4 seklu. Trid taf x'qawwa għandu id-dem ta' Kristu. Immorru lura bil-ħsieb tagħna fuq id-dem liħor, moti b'eżempju tiegħu. Niftakru f'dak li fl-imoddi kien ġbija tiegħu u naraw xi tgħid l-Iskrittura ta' żmien ta' qabel. Oqtlu ħaruf ta' sena, qal Mosè, u roxxu id-dem tiegħu fuq il-bibien. X'inti tgħid, Mosè? Huwa demm il-bejjem jista' jeħles lil bniedem f'ruħu?
jeħilsu ħafna qal. Mhux għax hu demm, imma xbieħ jingħata eżempju ta' demm il-mulej. Għalhekk issa l-għadu iżjed u iżjed jaħrab x'ħin jilmaħ mhux id-demm ta' ġbija imraxxax fuq il-blata tal-bibien, iżda d-demm tal-ħaruf veru ta' Alla, iħammar fuq xuftejn il-fidili. Id-demm li jikkonsagra il-blatiet tat-Tempju ta' Kristu. Trid tara x'qawwa oħra għandu dan id-demm? Nixtieqek tara minn fejn ħareġ l-ewwel. Minn liema għajn nixxa. Dan id-demm ġiena l-ewwel nett mill-istess salib. Il-bidu tiegħu kien ġenb il-mulej. Meta Ġesu miet, kif kien għadu imdendel mas-salib, resaq soldat, fetaħlu ġenbu b'daqqa ta' lanza u minnu fih ħareġ ilma u demm. Wieħed ġbija tal-Magħmudija, l-ieħor sinjal tal-misteru. Is-soldat fetaħlu ġenbu u der il-ħajt tat-Tempju Qaddis. U jien sibt teżor għażiż. U niftaħar li ksibt għana liema bħalu. Hekk sar minn dan il-ħaruf. Il-lut qatlu l-ħaruf u jien ksibt il-frott ta' dan is-sagrifiċċju. Demm u ilma mill-ġenb. Int li qiegħed tismani, ma rridekx tibqa' għaddej ħafif bla ma tieqaf taħseb fuq il-ħwejjeġ li hemm moħbija f'misteru hekk kbir. Baqali ngħidlek kliem ta' tifsira mistika u waħdanija. Għedlek li dak l-ilma u d-demm huma sinjal tal-Magħmudija u tal-misteri. Għax tassew, bihom twaqfet il-Knisja. Bil-ħasil ta' tnissil ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Jiġifieri bil-Magħmudija u l-misteri li qishom ħarġu minn ġenb il-mulej. Iva, Kristu bena l-Knisja minn ġenbu, kif minn ġenb Adam is-sawret Eva, martu. Kien għalhekk li Mosè, meta tkellem dwar l-ewwel bniedem, qal: Adma minn admu, laħam minn laħmu, rid jgħid minn ġenbu. Għax bħalma Alla ried li l-mara tissawwar minn ġenb l-ewwel raġel, hekk ukoll Kristu ħareġ ilma u demm minn ġenbu għalina għat-tiġdid tal-Knisja. U kif Alla fetaħ il-ġenb ta' Adam mitluf fin-nasa tiegħu, bl-istess mod wara l-mewt ta' ibnu tagħna l-ilma u d-demm. Araw kif Kristu għaqqat miegħu l-arusa tiegħu. Araw bliema ikel jitmana. Bl-istess ikel nitwieldu u nieħdu l-għajxien tagħna. Għax kif l-om taħt il-qawwa tal-ġibda naturali tfittex tajjex lil-bina bil-ħalib u d-demm tagħha, hekk ukoll Kristu bid-demm tiegħu jgħajjex lil dawk li jagħtihom it-tnissil ġdid.
mill-ktieb tal-Esodu. Min Elim, il-ġimgħa kollha ta' wlied Iżrael refgħu it-tinet tagħhom u fil-15 jum tat-tieni xahar minn ħruġhom mill-art tal-Eġittu waslu fid-deżert ta' Sin li jinsab bejn Elim u s-Sinaj. Fid-deżert, il-ġimgħa kollha ta' wlied Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aaron. Wlied Iżrael qalulhom: mhux li mitna bit il-mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna nieklu ħobż bix-xaba. Rixtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ din il-ġimgħa kollha. Il-mulej imbagħad qal lil Mosè: ara, se nibatilkom xita ta' ħobż mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għal ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Fis-sitt jum imbagħad meta jkunu jħejju x'se jieħdu magħhom, iqisu li jkun darbtejn aktar minn dak li jiġbru kuljum. U Mosè u Aaron qalu lil-ulied Iżrael kollha: fil-għaxija tkunu tafu li l-mulej ħariġkom mill-art tal-Eġittu. U għada filgħodu taraw il-glorja tal-mulej, għax hu samad gemgim tagħkom kontra l-mulej. Aħna x'aħna biex tgergru kontra tagħna. U qal Mosè: il-mulej jagħtikom fil-għaxija laħam x'tieklu u filgħodu ħobż biex tixbu. Għax il-mulej sema d-gergir tagħkom li intom gemgimtu kontra tiegħu. Għaliex aħna x'aħna, mhux kontrina gergirtu, imma kontra l-mulej. Mosè mbagħad qal lil Aaron: ejt lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael, ersqu quddiem il-mulej għax sama d-gergir tagħkom. U kif Aaron kien ikellem lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael u ħarsu lejn id-deżert, emmi il-glorja tal-mulej deret fi sħaba. U l-mulej kellem lil Mosè: jien smajt id-gergir ta' wlied Iżrael, kellimhom wejdilhom: fil-għaxija tieklu l-laħam u filgħodu tixbgħu bil-ħobż u tkunu tafu li jien il-mulej Alla tagħkom. U ġara li fl-għaxija deret qata summin tittajjar fl-għoli u għattiet it-tinet kollha u filgħodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tinet. Meta din id-nida qabet fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqieqa qisha ġlata fuq l-art. Malli wlied Iżrael raw dan, bdew jgħidu wieħed lill-ieħor manu għax marfux x'inhu. Mosè qalilhom: dan hu l-ikel li l-mulej tagħkom biex tieklu. Dan hu li l-mulej ordnalkom, kull wieħed minnkom jiġbor minna daqskemm jista' jiekol. Tieħdu daqsih kull wieħed skont in-numru tan-nies li kull wieħed minnkom ikollu fit-tinda. U wlied Iżrael għamlu hekk u ġabru minn ftit u min ħafna. Meta mbagħad kejlu bis-sieħ, min kellu ħafna ma kellux iżejjed u min kellu ftit ma kellux innieqes, kulħadd ġabar kemm kellu bżonn. U Mosè qalilhom: ħadd m'għandu jħalli minnu għal filgħodu. Iżda ma semgħux minn Mosè. Xi wħud minnhom ħallew għal filgħodu u dewdilhom u tħassar. U Mosè għada bħalihom u kienu jiġbru minnu kull filgħodu, kulħadd skont kemm kien jiekol. Malli kienet tisħon ix-xemx kien idub. U fis-sitt jum kienu jiġbru ħobż għal darbtejn, 2 sijan għal kull wieħed. Il-kapijiet tal-ġemgħa ġew jgħidu b'dan lil Mosè u hu weġibhom: dan qal il-mulej għada jum il-mistrieħ kbir, mistrieħ imqaddes għal mulej. Dak li għandkom taħmu aħmuh
u dak li għandkom issajru sajruh, u dak li jifdal erfgħuh għal filgħodu. Għalhekk refgħuh sa filgħodu kif wissihom Mosè, u la tħassar u anqas dewwet. U Mosè qalilhom: kuluh illum, għax illum hu jum il-mistrieħ għall-mulej. Illum ma ssibuhx fir-raba'. Għal 6 ijiem tiġbru minnu, iżda fis-7 jum il-mistrieħ ma jkunx hemm ġbir fih. U ġara li fis-7 jum xi wħud mill-poplu ħarġu jiġbru u ma sabu xejn. U l-mulej qal lil Mosè: kemm se ddumu ma tħarsu l-kmandamenti u l-liġi tiegħi? Araw, il-mulej tagħkom il-mistrieħ is-sibt, għalhekk fis-6 jum jagħtikom ikel għal jumejn, u intom uqogħdu kull wieħed f'postu u ma joħroġ ħadd jiġbor minnu fis-7 jum. U l-poplu kien jistrieħ fis-7 jum. U dar Iżrael semmiet dan l-ikel manna. Kienet qisha bħal żerrija bajda tal-kosbor, u t-toma tagħha kienet bħal ftira bil-għasel. U Mosè qal: dan li jikkmandakom il-mulej, imlew sih minnu u terfgħuh għal ġenerazzjonijiet ta' warajkom biex jaraw il-ħobs li kont nitmakom fid-deżert meta ħriġtkom mill-Eġittu. U Mosè qal lil Aaron: u ġarra, u qiegħed fiha daqsih manna, u qiegħda quddiem il-mulej biex iżomma għal ġenerazzjonijiet ta' warajkom. U skont mordna l-mulej lil Mosè, hekk Aaron qiegħda fl-arka tax-xhieda biex tintrefa' hemm. U liet Iżrael kienu jieklu l-manna għal 40 sena sakemm waslu f'art imgħamra u baqgħu jieklu minna sat-trufijiet tal-art ta' Kanan. Qari mill-Vanġelu ta' San Ġwan. L-għada li Ġesu mexa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom in-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlief dgħajsa waħda, u li Ġesu ma kienx tela fiha mad-dixxiepli tiegħu, imma li d-dixxiepli kienu marru weħidhom. Mela waslu xi dgħajjes oħra minn Tiberija, qrib fejn kienu kielu l-ħobs wara li l-mulej kien rat il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxiepli tiegħu, telew fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom: tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni, mhux għax rajtu s-sinjali, imma xkiltum il-ħobs u xbajtu. Ħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dak li bniedem jagħtikom għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh: x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din, li intom temnu f'dak li huwa bagħad. Qalulu: x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk? X'sejjer tagħmel? Missirietna kielu l-manna fid-deżert, bħalma hemm miktub dahom jieklu ħobs mis-sema. Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom, mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tas-sew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Sinjur, qalulu huma, għatina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu: jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ, u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Imma jiena ġa qedtilkom li għalkemm rajtuni ma emmintux. Daw kollha li jagħtini missieri jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeġġieħx il-barra, għax jiena nżilt mis-sema
mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min bagħatni. Issa r-rieda ta' min bagħatni hija din, li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara l-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-lut bdew igergru fuqu għax kien qal jinu il-ħobs li nieżel mis-sema u bdew jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Ġuseppi li l-missier u l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qed jgħid jiena nżied mis-sema? Ġesu weġibhom toqgħodux tgorru bejnietkom, ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħatni ma jiġbdux lejja. U jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti li kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitkellem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatt ra lill-missier li f'dak li hu minn Alla u dan li ra lill-missier. Tassew ngħidilkom min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jien huwa l-ħobs tal-ħajja. Missierijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena hu l-ħobs il-ħaj li nieżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi fil-ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom tassew ngħidilkom jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jikol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi huwa tassew xorb. Min jikol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma bagħatni missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jikol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missierijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Dan qalu u jgħallem fis-sinagoga f'Kafarnawm. Mill-Vanġelu ta' San Mark. Fl-ewwel jum tal-għażmi, meta kienu jissagrifikaw il-ħaruf tal-Għid, id-dixxipli tiegħu qalulu: fejn tridna mmorru nħejju biex tiekol l-ikla tal-Għid? Imbagħad hu bagħat 2 mid-dixxipli tiegħu u qalilhom: morru l-belt u tiltaqgħu ma' raġel li ġor ġarra ilma. Morru warajh u għejdu lil sit id-dar fejn tarawh dieħel, għallek li mgħallem, fejn hi l-kamra tiegħi li fija nista' niekol l-ikla tal-Għid mad-dixxipli tiegħi. U hu jurikom kamra kbira fuq, mamra u lesta, ħejjulna hemmhekk. U d-dixxipli marru u daħlu fil-belt u sabu kollox kif kien qalilhom hu u ħejjew l-ikla tal-Għid. Għal-ħin ta' filgħaxija, Ġesu ġie mat-12 u kif kienu fuq il-mejda jieklu qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini, wieħed li qiegħed jiekol miegħi. Huma bdew isewdu qalbhom u wieħed lil ieħor staqsew: jaqgħu jien? Qalilhom: wieħed mit-12 li qiegħed ibil il-ħobs fil-platt wieħed miegħi. Għax bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn.
huma u jieklu għal ħobs fidejh għal il-barka. Qasmu newwilulhom u qal: Ħudu dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi fidejh, ratt il-ħajr u newwilulhom u l-koll xorbu minnu. U qalilhom: Dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Tassew ngħidilkom li ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbi ġdid fis-saltna ta' Alla. Mbagħad kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-għolja taż-żebbuġ. Mill-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel jum tal-ġimgħa inġbarna flimkien biex naqsmu il-ħobs. Pawlu li kellu jitlaq l-għada għad jitħaddet magħhom u dam jitkellem sa nofs il-lejl. Kien hemm ħafna msiebaħ fil-kamra ta' fuq fejn konna miġbura. Wieħed żagħżugħ jismu Ewtiku kien bil-qiegħda f'ħoġor it-tieqa u ħadu n-nas sewwa għax Pawlu ġibet fit-tul fi kliemu. L-aħħar in-nas elbu u waqa' għal isfel mit-tielet solar u refewh mejjed. Pawlu niżel isfel, tbaxxa fuqu, refgħu f'dirajh u qal: Tibżgħu xejn, għax ruħu għada fih. Imbagħad reġa' tela fuq, qasam il-ħobs u kiel, u s-sokta jitkellem magħhom sama sebaħ. Imbagħad telaq li dak iż-żagħżugħ ħadu ħaj u tfarġu mhux ftit. Mill-ktieb tal-Levitiku. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: Kellem lil ulied Iżrael u għejdilhom: Il-festi tal-mulej li jintom tniedu, il-laqat imqazza, dawn huma festi tiegħi. Għal 6 ijiem tagħmel ix-xogħol tiegħek u fis-7 jum ikun is-sibt tal-mistrieħ u l-laqa mqazza. Ebda xogħol ma tagħmlu għax hu l-mistrieħ tal-mulej kull fejn tkunu tagħmlu. Dawn huma il-festi tal-mulej, il-laqat imqazza li għandkom tniedu fi żmienhom. Fl-ewwel xahar, fl-14 tax-xahar, fil-għaxija bejn ħajta dawl u oħra dlam, l-għid tal-mulej. U fil-15 jum tal-istess xahar issir il-festa tal-ħobs għażmu lil-mulej. Għal 7 ijiem tieklu ħobs bla ħmira. Fl-ewwel jum ikolkom il-laqa imqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru sagrifiċċju tal-ħruq lil-mulej u fis-7 jum issir laqa imqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: Kellem lil ulied Iżrael u għejdilhom: Meta tidħlu fl-art li jien ser nagħtikom u taħżdu il-ħsad, ġibu l-ewwel qatta tal-ħsad lill-qassis u hu ixejjirha quddiem il-mulej biex toġbuh, ixejjirha l-għada tas-sibt. Dakinhar li l-qassis ixejjer il-qatta tagħkom, intom toffru ħaruf tas-sena bla difett, b'sagrifiċċju tal-ħruq lil-mulej, bl-offerta tal-qmuħ miegħu ta' 2 għexur ta' efa tqiq miblul fiż-żejt biex jinħaraq briħa tfuħ lil-mulej u tiswiba ta' libazzjoni ta' kwart ta' ħin imbit. Ħobs u qamħ inkaljat jew nej ma tiklux f'dan il-jum qabel ma tġibu l-offerta ta' Alla tagħkom. Din hi liġi għal dejjem, għal ġenerazzjonijiet kollha kull fejn tkunu.
Għoddu 7 ġimgħat sħaħ mill-għada tas-Sibt u minn meta tkunu offrejtu il-qatta u xejjirtuha quddiem il-mulej. Tgħoddu 50 jum sal-għada tas-7 Sibt. Imbagħad iġġibu offerta ġdida tal-qamħ lill-mulej. Minn kull fejn tagħmlu, iġġibu 2 ħobżiet għat-tixjir ta' 2 għexur ta' efa tqiq moħmija bil-ħmira bħala offerta tal-bikri lill-mulej. U toffru wkoll mal-ħobż 7 tiħrief bla difett tas-sena u għoġol u 2 bdabat għas-sagrifiċċju tal-ħruq lill-mulej u offerta tal-qmuħ u tiswiba magħhom ħruq briħa tfuħ lill-mulej. Toffru wkoll bodbod b'sagrifiċċju tal-purifikazzjoni u 2 tiħrief tas-sena b'sagrifiċċju tas-sliem. U l-qassis ixejjirhom flimkien mal-ħobż tal-bikri u maż-2 tiħrief tixjira quddiem il-mulej u jkunu imqazzin lill-mulej u jibqgħu għall-qassis. Dakinhar stess issejħu u jkollkom laqa imqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. Liġi għal dejjem għal ġenerazzjonijiet kollha kull fejn tkunu. Meta taħsdu l-ħsad ta' artkom, tibqax sejjer taħsad satar fil-għalqa u la tlaqqax li jaqa' mill-ħsad tiegħek. Ħallih għall-fqir u għall-barrani. Jiena il-mulej Alla tagħkom. Il-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, id-dixxipli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom fil-qsim tal-ħobż u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Dawk kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom. Ibbijaw ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu d-dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kull jum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobż fi djarhom u jisieħbu l-ikel biqlub ferħana u safja. Kienu jfaħru lill-Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Qari mill-omeliji dwar Mattew ta' San Ġwan Kriżostmu, kitba mill-aħħar tar-4 seklu. Huma u jieklu Ġesu ħa il-ħobż f'idejh, qal il-barka u qasmu. Għaliex huwa waqqaf dan il-misteru fi żmien tal-għid? Biex jurina b'kull ħaġa li jagħmel li huwa dak li jagħmel il-liġi tal-patt il-qadim u li dak kollu li nsibu hemm huwa imdellel sakemm ikun jista' jintwera fil-patt il-ġdid. Hemm fejn kien hemm mixbija, Kristu jwaqqaf il-verità. Hawnhekk fil-għaxija hija sinjal tal-milja ta' żminijiet li matula il-ġrajiet ser jaslu għat-tmiem tagħhom. Ġesu jrod ħajr sabiex jgħallimna kif għandna niċċelebraw dan il-misteru u biex jenna nifmu illi huwa sejjer lejn il-passjoni għaliex irrid hu biex bekk jgħallimna inġarbu kollox b'ratt il-ħajr u b'konsegwenza ta' dan isawwab fina it-tama imqazza. Jekk mela iġbija se tetteħles min jasar hekk kbir, kemm aktar ir-realtà se tkun tista' teħles lid-dinja kollha u bekk igawdi n-nisel tal-bniedem kollu kemm hu. Għalhekk ma kienx waqqaf dan il-misteru qabel, iżda ried li jwettqu fil-waqt li fih kellhom jintemmu il-preskrizzjonijiet tal-liġi. Hekk neħħa l-aktar festa importanti tal-Lut
u għadda lid-dixxipli tiegħu għal mejda ħafna aktar qaddisa u jgħid: Ħudu, kulu, dan hu ġismi li jingħata għalikom. Kif setgħu ma jitħawdux meta semgħu dan il-kliem? Għaliex Kristu kien ġa qalilhom qabel bosta ħwejjeġ dwar dan is-sagrament. Għalhekk issa ma jgħidilhom xejn aktar, la darba kienu semgħu biżżejjed dwaru. Minflok jgħid għaliex hu kien ser jgħaddi mill-passjoni għal maħfra ta' dnubiet u jsejjaħ il-kalċi il-patt il-ġdid b'demmi, jiġifieri id-demm tal-weda u tal-liġi l-ġdida. Fil-fatt ġa kien imwiet sa mill-qedem u huwa propju dan id-demm li jwaqqaf it-testament il-ġdid. Bħalma t-testament il-qadim offra naċ u għoġiela, hekk ukoll dak ġdid joffri demm il-mulej. Barra minn hekk, bi kliem bħal dan Ġesu wera li t-tmiem tiegħu kien fil-qrib. Għalhekk huwa jitkellem dwar testament u jfakkar anke dak qadim. Dak ukoll fil-fatt kien imwaqqaf permezz tad-demm. U huwa juri wkoll il-kawża tal-mewt tiegħu u jgħid li demmu ser jixxerret għal kotra għal maħfra ta' dnubiet. Fl-aħħar imbagħad iżid jgħid: għamlu dan b'tifkira tiegħi. Araw kif jieħu lura u jbiegħet lill-apostli mid-drawwiet tal-lut bħalli kieku kien qal: kontu tiċċelebraw lejt b'tifkira tal-mirakli li wettaq Alla fl-Eġittu. Issa imma għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dak id-demm ġie mxerret għas-salvazzjoni tal-ewwel imweldin. Dan se jkun imxerret għal maħfra ta' dnubiet tal-bnedmin kollha kemm huma. Dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal kotra għal maħfra ta' dnubiet. Jgħid dan ukoll sabiex juri li l-passjoni u s-salib huma misteru u biex hekk ifarraġ mill-ġdid lid-dixxipli tiegħu. U bħalma darba Mosè kien qal: intom iżommu dan bliġi għalikom u għal uliedkom għal dejjem, hekk issa il-mulej għamlu dan b'tifkira tiegħi sakemm nerġa' niġi. Għalhekk jgħidilhom kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għid magħkom qabel ma nbati. Jiġifieri rid nagħtikom din ir-realtà ġdida u nagħtikom għid li permezz tiegħu nagħmilkom bnedmin spiritwali. U huwa wkoll xorob minnu biex jevita li meta jisimgħu dan il-kliem jgħidulu: kif nixorbu id-demm u nieklu l-ġisem? U sabiex ma jitħawdux bħalma kien ġara xi żmien qabel meta kien tkellem dwar dawn il-misteri u ħafna kienu tfixklu minħabba dawn il-kliem, huwa stess kien l-ewwel wieħed li tal eżempju u ħajjarhom biex jieħdu sehem f'dawn il-misteri b'moħħ mistrieħ. Kien minħabba fekk mela li huwa xorob demmu stess. Qari mit-trattati tal-Isqof Sant Wistin fuq l-Evanġelju ta' San Ġwan, kitba mill-bidu tal-5 seklu. Eżis, il-milja tal-imħabba li bija għandna nħobbu l-xulxin, il-mulej fis-sira meta qal: ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Min dan jiġi dak li mbagħad jikteb l-Evanġelista San Ġwan fl-ittra tiegħu. Kif Kristu ta' ħajtu għalina, aħna wkoll għandna nagħtu ħajjitna għall-aħwa. B'hekk għandna nkunu nħobbu l-xulxin kif ħabna dak li ta' ħajtu għalina. Dan hu żgur it-tifsir ta' dak li naqraw fil-ktieb tal-Proverbji ta' Salamun. Meta toqgħod tiekol ma' wieħed kbir,
qis tajjeb x'għandek qudiemek. U miss bidejk tkun taf x'għandek tħejji. U liema hi l-ikla ta' wieħed kbir, jekk mhux dik li fija nieħdu l-ġisem u d-demm ta' dak li taħajtu għalina? U x'jiġifieri tieħu sem b'din l-ikla jekk mhux tersa għalija b'umiltà kbira? U xi jfisser tqis tajjeb x'għandek quddiemek jekk mhux li tqis sewwa xi grazzja qiegħed tirċievi? U x'jiġifieri tmiss bidejk tkun taf x'għandek tħejji jekk mhux dak li ġa għedna, jiġifieri li kif Kristu taħajtu għalina hekk aħna għandna nagħtu ħajjitna għall-aħwa. Dan ukoll jgħidulna l-Apostli San Pietru, Kristu bata għalikom u bħallikom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. Dan ifisser li tkun taf x'għandek tħejji. Dan għamlu l-martri għax kienu kollhom imħeġġa bl-imħabba. U jekk aħna rridu li t-tifkira li nagħmlu tagħhom ma tkunx tifkira fiha, meta aħna nersqu għal-mejda tal-mulej minn fejn huma ħadu l-qawwa ħajbatu ma' Kristu, jeħtieġ li aħna nħejjuha bħalhom. Fl-ikla tal-mulej aħna ma nagħmlux it-tifkira tagħhom kif nagħmlu t-tifkira ta' ħutna l-oħra kollha li raqdu fis-slim ta' Kristu. Għal dawn aħna nitolbu, imma l-martri ma nitolbux. Iżda ngħidulhom jitolbu għalina biex aħna nimxu fuq il-passi tagħhom għaliex huma għexu il-milja ta' dik l-imħabba li l-mulej għalilna li ma hemmx aqwa minna billi huma wrew għal ħuthom dik l-istess imħabba li ħadu mill-mejda tal-mulej. Meta ngħidu dan ma rridux infissru li bekk se nkunu daqs il-mulej f'Ġesu għaliex tajna xhieda għalih sat-tixrid tad-demm. U kellu s-seta jagħti ħajtu u jerġa' jieħodha. Aħna ma nistgħux ngħixu kemm irridu u għandna mmutu, irridu jew ma rridux. U bil-mewt tiegħu ered fih il-mewt tagħna. Aħna bil-mewt tiegħu neħilsu mill-mewt. Ġismu ma rax it-taħsir. Ġisimna wara li jara t-taħsir fl-aħħar ta' żminijiet bih jilbes in-nuqqas ta' taħsir. U biex isalvana ma kellux bżonna, aħna mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. U id-dilja li taħna aħna l-frijej. Aħna mingħajru ma jistax ikollna l-ħajja. U fl-aħħar nett ukoll jekk l-aħwa jmutu għall-aħwa, ebda demm tal-martri ma nxteret għall-maħfra tad-dnubiet ta' ħutu. Kif Kristu xerred demmu għall-maħfra tad-dnubietna. Dan Kristu ma għamlux biex aħna nixbħuh f'dan, imma biex ikollna għalfejn irroddulu ħajr. Kull darba mela li l-martri xerdu demmhom għal ħuthom, dan ma għamluħx ħlief biex urewna l-imħabba li ħadu mill-mejda tal-mulej. Mela ħuti, inħobbu l-xulxin kif Kristu ħabna u talilu nnifsu għalina. Mill-Vanġelu ta' San Ġwanna. Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għal ant il-missier, u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġa webbel lil Ġuda ta' Xmul l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox f'idejh u li ju kien ġie minn għand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu
ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija, beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxettahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Meta wasal fuq Xmum Pietru u dan qallu int mulej, taħsel li saqajja? Ġesu wieġbu. Inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru. Ma jkun qatt li inti taħsel li saqajja? Wieġbu Ġesu. Jekk ma naħsillekx saqajk, ma jkollokx taqsam miegħi? Qallu Xmum Pietru mulej. Mhux saqajja biss, imma idejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu. Minu maħsul m'għandux għalfejn jinħasal kollu ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom libes il-mantar u reġa' qagħad fuq il-mejda u qalilhom. Tafu x'għamiltilkom. Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien il-mulej li ħsiltilkom riġlejkom, hekk għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Mill-Vanġelu ta' San Ġwan. Wara dan, Ġesu raġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk Xmum Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Nataniel minn Kana tal-Galilija, u Lid Zebedew u 2 oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. U Xmum Pietru qalilhom: Sejjer nistat. Qalulu: ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ, Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom: Għandkom x'tiklu ħbieb? Le, weġbuh. Qalilhom: Wadbu x-xibka in-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru: Il-mulej dan. Għalhekk Xmum Pietru kif sama li kien il-mulej, xeħed fuqu il-libsa ta' fuq għax kien għoddu eri u ntefa' il-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kienux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss, resqu bid-dajsa ikaxkru warahom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu: Newlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom battu. Xmum Pietru tala fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut, ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu: Ejjew, qulu. Imma ħadd mid-dixxipli mas-sogra jistaqsih: Int min int? Għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom. U hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa it-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil Xmum Pietru: Xmun biġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Iva mulej, wieġbu,
int taf li nħobbok. Qallu, ira il-ħrief tiegħi. Staqsiha t-tieni darba, x'mun bin Ġwanni, tħobbni int? Iva mulej, wieġbu, int taf li nħobbok. Qallu, ira in-naċ tiegħi. Pietru għaddilet darba staqsih, x'mun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassafsa ta' qalb, għax staqsiha t-tielet darba, tħobbni? U qallu, mulej, int taf kollox, int taf li nħobbok. Qallu Ġesu, ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ, int tiftaħ idejk u ħadd ieħor ħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu is-sokta jgħidlu, ejja warajja. Mill-litra lill-ordini kollu ta' San Franġisk ta' Assisi kidba mill-bidu tas-seklu 13. Ħajirtodu bil-biża' kollha kemm huma l-bnedmin u ħatirtot id-dinja kollha u ħajjifirħu ismewwiet kollha. Meta Kristu liben ta' Alla l-ħajj ikun qiegħed fuq l-altar bidejn tas-saċerdot. O xogħli tal-għaġeb, o x'għaġeb ta' ċokon, o x'umiltà kbira, o x'kobor umli li jissid tal-ħolqien kollu Alla u liben ta' Alla iċekken lilu nnifsu daqshekk biex għas-salvazzjoni tagħna jaħbi lilu nnifsu taħt ġbija ta' farka ħobs. Ħarsu ħuti lejn l-umiltà ta' Alla u ferru qalbkom qudiemu, ċekknu lilkom infuskom bħalu biex tkunu mollija minnu, għalhekk iżommu xejn minkom infuskom għalikom stess, biex hu li jagħti lilu nnifsu kemm hu lilkom ikun jista' jilqakom kolkom kemm intom. Mill-linijiet Ewkaristiċi ta' San Tumas t'Akwinu kidba minn nofs tas-seklu 13. Faħħar Sion lil-feddej, ir-raj tiegħek u l-mexxej, bl-innijiet u blana. Ibqa' faħru daqskemm tista' għax hu l-fuq minn kull tifħir qatt ma tfaħru kemm jistħoqlu. Għat-tifħir ħaġa tal-għaġeb, il-ħobs ħaj li jagħti l-ħajja hawn qudiemna f'dan il-jum. Dak il-ħobs li fuq il-mejda lill-apostli fl-ikla mqazza kien ingħata biex jikluh. Ikun sħiħ it-tifħir tiegħek b'qalb ferrieħa b'leħenoli, ikun jixraq ferħ ir-ruħ. Għax dal-jum ta' festa kbira ta' dik l-ikla u t-tifkira meta saret l-ewwel darba. F'din l-ikla s-sultan tagħna lejt il-ġdid tal-liġi l-ġdida temma l-kollox lejt qadim. Il-qadim twarrab mill-ġdid dak li ju ġie flok iġbija id-dawl biet dlam mill-lejl. Dak li twettaq fl-aħħar ċena, Kristu ried jibqa' jiġġedded biex ikun tifkira tiegħu. Imma l-min b'talim imqaddes nibdlu l-ħobs u l-inbit tagħna
b'sagrifiċċju għas-saħħa tagħna. Twemmin ġdid lilna l-insara li dal-ħobs jinbidel f'ġisem u l-imbit jinbidel f'demm. Dak li ma tarax jew tifhem it-twemmin jissaħħu jwettqu fuq kull ordni tan-natura. Taħġbijat fejn aħna nilmħu mhux il-ħajja imma sinjali jinħbeħ wejjeġ hekk eżis. Ikel ġismu, xorb u demmu. Iżda Kristu sħiħ hemm oħbi, dak kull waħda mixbijat. Sħiħ jittiekel Kristu kollu bla jitkisser, bla jitfarrak, bla jinqasam minn min jieħdu. Jiklu 1000 u jiekol wieħed, kemm ħadan hekk jieħdu huma bla jintemm meta jittiekel. Jiklu tajba, jiklu l-ħżiena, imma l-dawk iġib il-ħajja, lil dawn jixħed fit-telfin. Mew tal-ħżiena, ħajja għat-tajba, ara kif jinbidel fihom għalkemm jieħdu l-istess ikel. Meta l-ostja tkun maqsuma la tibżax. Ma inti ftakar taħt iġbija ta' kull farka hemm jinsab daqs fl-ostja sħiħa. Ebda ksur ma jsir fi Kristu biss iġbija tkun miksura. U b'dal ksur xejn ma jitnaqqas dak li ju taħt din iġbija. Dan ħobs l-anġli magħmul ikel għal-bnedmin fit-triq tal-ħajja. Ikel bnin għallu li tkolla li mandux fix-xejn jintrema. Biġbijat kien ilu mħabbar f'dik l-offerta ta' Iżak, fil-ħaruf li nqatel flejt u fil-manna fid-deżert. Int raj tajjeb ħobs tas-sew, Ġesu tagħna enna lina. Inti tmana u ħarisna, inti lilna l-ġid u rina, l-art imbirka tal-ħajjin. Int li taf u tista' kollox, li titmana hawn f'dil ħajja, hemm għamilna il-koll imsieħba faqda waħda il-koll werrita mal-qtajiet tal-qaddisin. Mill-ktieb tad-Deuteronomju. Dak iż-żmien Mosè kellem lil poplu u qal: Ftakar bil-mixja kollha li mexxik il-mulej Alla tiegħek matul dawn l-40 sena fid-deżert biex iċekken u jġarbek ħalli jkun jaf x'għandek f'qalbek jekk trid toqgħod għal kmandi tiegħu jew le. Huwa ċekknek, ried li tbagħat il-ġuħ imbagħad temek il-manna li la int u lanqas mis-sirjietek ma kontu qatt tafu bija biex jurik li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem imma b'dak kollu li joħroġ minn fom il-mulej b'dan jgħix il-bniedem. Qis li ma titkabbarx qalbek u tinsa l-mulej Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu, mill-art tal-Jasar, u li mexxiek fid-deżert kbir u juwaħħax mimli srieb velenusi u skorpjuni, art nixfa bla ilma xejn li ħariġlek l-ilma mill-blata taż-żnied, li temek il-manna fid-deżert li mis-sirjietek ma kienu jafu bija xejn. Mill-innijiet ewkaristiċi ta' San Tumas d'Akwinu, kidba min-nofs tas-seklu 13. Għati l-sin l-ola foħrija, għax jifdina b'ġismu ried,
u għalina jxerred demmu dak li saltan fis-smewiet. Demm imnissel ġewwa l-maqdes ta' ġuf l-om tal-ommijiet. Lilna moti, lilna mwielet, minnhom xebba bla mittifsa. U bħal bniedem oġbu jammar, jiżra sewwa fina ried. Sakemm fl-aħħar ħajtu fostna temm fost l-ola eġubiet. Tul il-lejl tal-aħħar ċena, għad flimkien mal-mażulin. Magħhom kien biex ratt l-emejjel, skont il-liġi mitlubin. Lilu nnifsu imbagħad tom jieklu, l-12 miegħu miġburin. Hekk bil-kliem tal-kelma bniedem il-ħobż veru ġismu sar u l-imbit imbidel f'demmu. Daw li motti wara star li biex jifmu moħħ il-bniedem mit-twemmin ma jsibx aħjar. Qari mill-opri ta' San Tomas d'Aquino, kitba minn nofs tas-seklu 13. Liben waħdini ta' Alla rrid jagħtina sem min natura tiegħu ta' Alla. U għalhekk ħan natura tagħna biex hu jsir bniedem u ħalli aħna nsiru Allat. Ma mhux biss, imma rrid juża l-istess natura tagħna il-bnedmin għas-salvazzjoni tad-dinja. Offri lill-Missier ġismu bħala vittma fuq l-artal tas-salib biex ħabbibna mill-ġdid mal-Missier. Xerred demmu kemm bħala ħlas u kemm bħala ħasil għalina. Bħala ħlas għall-fidwa tagħna min jasar l-aktar kiefer u bħala ħasil biex inaddafna minn nubietna kollha. Biex tibqalna tifkira ta' dan il-ġid kollu li għamlilna, Alla l-ġismu biex ikun ikel u l-demmu biex ikun xorb għal dawk kollha li jemnu fih. U mejda għażiża tal-ħaġeb mimlija b'kull qawwa u kull għaxqa. X'hemm aktar għażiż minn mejda bħal din? Fuqha jitħejja mhux il-laħam tal-mos u l-oġiela bħalma kien isir fi żmien il-liġi l-qadima, imma l-ġisem ta' Kristu Alla veru biex ikun ikel għalina. Hemm xi ħaġa aktar tal-għaġeb mis-sagrament tal-Ewkaristija. M'hemmx sagrament li huwa aktar ta' għajnuna għalina għas-salvazzjoni tagħna, għaliex bih nitnatfu minn nubietna, nissaħħu fil-virtu u nimtlew b'kotra ta' doni spiritwali. Il-Knisja toffri l-Ewkaristija għal-ħajjin u għal-mejtin biex tkun tiswa għal kulħadd, għax il-mulej waqqafha biex tkun ta' ġid għal kulħadd. Ħadd ma jista' jfisser l-għaxqa u l-benna ta' das-sagrament. Bih induqu l-ħlewa tal-Ispirtu u fih issir tifkira tal-imħabba bla qies li l-mulej urina fil-passjoni tiegħu. Biex din l-imħabba bil-kobor bla qies tagħha tagħmel għeruq sa fqih il-qalb ta' dawk li jemnu. Il-mulej li kien se jħalli d-dinja biex jerġa' lura għand il-Missier l-aħħar ikla mad-dixxiepli tiegħu wara li ċerebra lejt magħhom, waqqaf dan is-sagrament bħala tifkira għal dejjem tal-passjoni tiegħu. B'hekk seħħu xbijat kollha tal-liġi l-qadima. Irid ukoll dan is-sagrament li hu fost l-aqwa mirakli kollha li għamel ikun ta' faraġ għal dawk li kienu mnikta minħabba tluq tiegħu mid-din. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. David mar għand il-qassis Ahimelek f'Nob. U Ahimelek ħareġ qalbu ttaqtaq jilqa' lil David u qallu: Għala int waħdek u ma għandek lil ħadd miegħek. U David wieġeb lil Ahimelek il-qassis: Is-sultan ordnali u qalli: ħadd m'għandu jkun jaf xejn minn dak li għalih battek u lanqas x'ordnajtlek. Għalhekk ftemt mal-qaddejja li niltaqgħu x'imkien. U issa x'għandek f'idejk? 5 ħobżiet? Għatini minnhom,
jew minn dak li ssib. U l-qassis wieġeb lil David u qallu: M'għandix fidejja ħobs li jista' jieklu kulħadd. M'hawnx ħlief ħobs ikkonsagrat. U l-qaddejja tiegħek żammew ruħhom għall-inqas il-bogħod minn nisa. U David wieġeb lil qassis u qallu: Iva, kull meta noħorġu għall-ġilied dejjem niċċaħdu minn nisa. U l-irġiel dejjem ikollhom ġisimhom safi mit-tinġis, għalkemm il-vjaġġ ma jkunx xi ħaġa qaddisa. Kemm aktar huma safja illum f'ġisimhom. U l-qassis taħ mill-ħobs ikkonsagrat għax ma kellux ħlief il-ħobs tal-preżenza. Mid-direttorju spiritwali ta' Don George Preka. Qatt qarbin ipprepara ruħek f'idi ħajja u b'tama kbira, b'imħabba kbira u milta profonda u b'indiema kbira u b'xewqa kbira li tirċievi l-Ġesu. Min jara fil-Ġesu impossibbli li ma jfittix li jingħaqad miegħu permezz tas-Santismu Sagrament tal-Artal. Qarben kemm jista' jkun ta' spiss, għax it-qarbin ikkonserva l-ħajja tar-ruħ u jagħtiha l-forza u jġibilha grazzi u vantaġġi blaqat u jagħtiha is-sinjal tal-ħajja ta' dejjem. Kristu qal li kull min ikun kiel minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Mid-dixxipulat ta' Don George Preka. X'tiswa l-iskola ta' Kristu jekk min jattendi fija ma jgħix kontinwament fil-grazzja ta' Alla. Issa Kristu qal: il-ħobs li qed nagħti jiena huwa laħmi għal ħajja tad-dinja. U min jiekol minn dal-ħobs qatt jgħix għal dejjem. Mela il-programm fl-iskola ta' Kristu huwa l-Ewkaristija iż-żomm marbutin fi spirtu wieħed u f'qalb waħda l-iskolari kollha ta' Kristu li tippreserva kull fidil saħansitra mid-nubiet venjali wkoll. X'jista' jkun nieqes dal-programm? Forsi taħriġ tal-fidi? Forsi taħriġ tal-virtujiet morali? Forsi l-ħajja tal-grazzja? Forsi l-orrur għad-nub? Forsi l-għena tal-imħabba? Kollox inġabar l-Ewkaristija. Għalhekk hija l-programm fuq il-programmi kollha li jistgħu jitqiegħdu fl-iskola ta' Kristu. Qari mill-Atti tal-Apostli. Kien għadda ħafna żmien u s-safar kien ġa sar perikolus għax jum is-sawm kien ġa għadda. Għalhekk Pawlu wissihom u qalilhom: Ħbieb, qiegħed nara li s-safra se tkun ta' ħsara u telf kbir, mhux biss għat-tagħbija u l-ġifen, imma għal ħajjitna wkoll. Imma iċ-ċenturjun aktar qat għal dak li qallu l-kaptan u sit il-ġifen milli għal dak li qal Pawlu. Billi il-port ma kienx tajjeb biex ngħaddu x-xitwa fih, il-biċċa l-kbira kienu tal-fema li naqilgħu il-barra minn hemm biex forsi nkunu nistgħu naslu Feniċi, port ta' Kreta, li ħares lejn il-biċ u l-Majistral u ngħaddu x-xitwa hemmhekk. U billi qamet żiffa min-naħa tan-nofsinhar, stħajlu li kienu se jilħqu il-ħsieb tagħhom. Refgħu l-ankra u mxew max-xatt ta' Kreta. Imma f'daqqa waħda qam riħfnu qawwi jgħidulu Grigal u beda jonfoħ min-naħa tal-gżira. Il-ġifen inqabad u ma setax iżomm kontra r-riħ. U aħna intlaqna l-qawwa tar-riħ u ħallejnieh iġorna. B'ġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu d-dajsa warajna u għalhekk tellawha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar
u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-qluħ għax beżaw li ninkaljaw fuq is-sirti. U hekk ħallejna l-mewġ iġorna miegħu. L-għada, it-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwadbu it-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tamir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kienitx ħafifa. Hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: Ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Imma issa inwissikom biex tagħmlu l-qalb, għax ħadd minnkom mhux se jitlef ħajtu. Il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li anġlu ta' dakalla li tiegħu jiena u li lilu nqim u qalli: Tibżax, Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom, ħbieb. Jien nemmen falla li jekk isir. Sewwa sew kif ħabbarli. Jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuwajn lawn u lem fil-baħar ta' Adria. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżaw li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa l-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: Jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għall-rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: Issa ġaqilkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn. Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mhux se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobż, ratt il-ħajr lill-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu, bdew iħeffu il-ġifen u jwadbu il-qamħ il-baħar. X'ħin imbagħad sebaħ, l-art ma rfuwix. Lemħu biss bajja biex tajta fiha u qatawha li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar. U ħallew ukoll l-irbit tat-tmun. Imbagħad tellaw il-qala żgħir ta' quddiem għar-riħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħbatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħħlu l-ġifen fuqha. Il-pruwa baqgħet imwaħħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed. Imma l-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati riedu kieku joqtlu l-priġunieri
li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-għawm. Iżda iċ-ċenturjun li ried isalva l-Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jgħumu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt minn fuq it-twavel u minn fuq bċejjeċ imkissra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna bi ħlewwa liema bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu qabad qabda skuk niexfa u tefaħħom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset is-sħana ħarġet u qabdet ma' id Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma' idu bdew jgħidu wieħed il-ieħor: dan ir-raġel żgur xi qattil, għax għad li ħelisa mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. U ma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħut, marid bid-deni u d-diżenterija. Pawlu daħal ħdejh, għamel talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu il-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu, qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Mill-ktieb ta' Slatin. Il-mulej kellem lill-Elija u qallu: itlaq minn hawn, iġbed lejn il-vant u mur inħeba fil-wied ta' Kerit biżwiet il-Ġordan. Inti tixrob mill-wied u jien ikkmandajt li ċ-ċawl jitimek hemmhekk. Elija telaq u għamel kif qallu il-mulej u qgħad ħdejn il-wied ta' Kerit biżwiet il-Ġordan. U ċ-ċawl kienu jġibulu ħobs u laħam mas-sebħ u ħobs u laħam fil-għaxija. U kien jixrob mill-wied. Ma wara ftit ta' żmien il-wied nixef għax ma kienitx għamlet xita fil-pajjiż. Il-mulej kellem lill-Elija u qallu: qum u mur f'Sarefta ta' Sidon u oqgħod hemm. Jien ikkmandajt lil waħda armla minn hemm biex titimek. Qam u rħiela lejn Sarefta. Kif wasal ħdejn bieb il-belt, kien hemm waħda armla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: jekk jogħġbok, ġib li f'bieqja bela ilma x'nixrob. Iju sejra, Elija reġa' sejħilha u qalilha: ġib li wkoll jekk jogħġbok kisra ħobs f'idek.
hija wieġbet. Daqs kemmu ħaj il-mulej Alla tiegħek ma għandi xejn maħbus. Abda tqiq f'ġarra u ftit żejt fil-kus kull ma baqali. Aram, edha niġbor biċtejn ħatab. Issa nħejji xi ħaġa għalija u għal ibni. Umbagħad nikluha u mmutu. Elija wieġeb, la tibżax, mur u għamel kif qedtli. Imma qabel għamel ftira żgħira għalija u ġibieli. Imbagħad għamel għalik u għal ibnek. Għax din hi l-kelma tal-mulej Alla ta' Iżrael. Il-ġarra ta' tqiq ma tintem qatt u l-kus ta' żejt ma jitbattalx sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. U dik marret u għamlet kif qalilha Elija. Damu jieklu għal żmien hi u hu u dara kollha. U l-ġarra ta' tqiq ma ntemmitx u l-kus ta' żejt ma tbattalx kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Eżis tiegħi, aħarbu l-allat foloz. Lil nisaqlin qiegħed inkellem. Qarblu intom kull ma ngħid. Il-kalċ imbierek li fuq ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-dem ta' Kristu? U l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu? Għax la l-ħobża hi waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed. Il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Ħarsu lejn Iżrael skont il-ġisem. Dawk li jiklu l-vittmi mhumiex faqda mal-artal? Xirrid ngħid? Li l-ikel moti l-allat foloz jiswa xi ħaġa? Jew li l-idoli huma xi ħaġa? Ngħid li s-sagrifiċċji li joffru l-pagani li d-demoni joffruhom u mhux lill-Alla. U jien ma rridx li intom tidħlu faqda mad-demonji. Ma tistgħux tixorbu x-xorb tal-mulej u x-xorb tad-demonji. Ma tistgħux taqsmu fil-mejda tal-mulej u fil-mejda tad-demonji. Jew se nqajmu lejra tal-mulej. Jaqgħu aħna aqwa minnu. Mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Flisa ngħidilkom ma nfaħħarkomx għax intom tiltaqgħu mhux għall-ġid imma għad-denin. Qabel xejn, kull meta tiltaqgħu fi-knisja smajt li hemm firda bejnietkom u xi ħaġa nemmen. Għandu jkun hemm firdiet biex jidhru fostkom il-ġusti. Meta tiltaqgħu f'post wieħed mhux l-ikla tal-mulej illi intom tieklu, għax kull wieħed minnkom iġib jaqbad u jiekol l-ikel tiegħu, wieħed bil-ġuħ u l-ieħor fis-sakra. Ma għandkomx djar fejn tieklu u tixorbu? Jew tridu twaqqgħu flaj bil-Knisja ta' Alla u ġġelu jistħu lil dawk li ma għandhomx. X'ngħidilkom? Infaħħarkom?
f'dan ma nfaħħarkomx. Jien irċivejt minant il-mulej it-talim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li il-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien tradut ħa il-ħobs wara li ratt il-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel u qal: dan il-kalċi huwa il-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Mela kull min jiekol il-ħobs u jixrob il-kalċi tal-mulej bla ma jixraqlu, ikun ħati tal-ġisem u d-dem tal-mulej. Ħajarbel il-bniedem lilu nnifsu, imbagħad jiekol il-ħobs u jixrob il-kalċi. Min jiekol u jixrob bla ma jażel min ikel ieħor il-ġisem tal-mulej, ikun jiekol u jixrob il-kundanna tiegħu stess u oħrajn mejta. Jekk aħna narblu lil nfusna sewwa, ma nkunux ikkundannati. Meta jagħmel ħaq minna il-mulej, jagħmlu biex iwiddibna ħalli ma nkunux ikkundannati mad-dinja. Għalhekk mela l-aħwa meta tiltaqgħu biex tieklu, stennew lil xulxin. Jekk xi ħadd ikun bil-ġuħ ħajjekol id-dar biex ma tkunux ilqajtu għal kundanna tagħkom. Mill-bqija meta niġi ngħidilkom x'għandkom tagħmlu. Mill-omelija dwar l-ewwel ittra lil Korintin ta' San Ġwan Griżostmu. Kitba mill-aħħar tar-raba' seklu. Kristu tana ġismu biex ixabbana u jiġbidna lejh fi ħbiberija dejjem akbar. Nirsqu lejh mela bħerqa u mħabba mħeġġa. Fil-fatt, daqskemm huma kbar il-grazzi li rċivejna, daqshekk se jkun id-dispjaċir jekk nuru ruħna li ma ħaqniex ġid hekk kbir. Il-maġi wkoll marru jqimu lil dan il-ġisem mimdud fil-maxtura. Nies pagani li ma kinux jafu l-veru Alla. Ħallew lil artom u lil darhom. Imxew fit-tul u ġew imuh mimlijin biża u trejt. Inġibu ruħna għall-anqas għal dawn il-barranin. Aħna li aħna pajżani ta' Smewit. Huma fil-fatt resqu kollha mreda lejn il-maxtura u lejn l-ar. Bla ma ntebħu b'xejn minn dawn il-ħwejjeġ li jien tista' tara. Int imma ma ddawwarx ħarstek lejn maxtura, iżda lejn artal. Ma tarax mara terfgħu imma saċerdot bil-wifqa qudiemu. U l-Ispirtu għani b'kull frott fuq l-offerti. Ma tarax sempliċement dak l-istess ġisem bħal maraw huma, iżda għaraft il-qawwa tiegħu u l-pjan tiegħu kollu. Twarrab xejn minn taħt ħarstek minn dak kollu li huwa għamel. Għaliex peress li inti ġejt imdaħħal
Fimt kull ħaġa b'attenzjoni. Nitħeġġu mela aħna stess biża' qaddis u nuru tieba ħafna aktar minn dawn il-barranin, b'mod li ma niġbdux għal fuqna in-nar tas-sema billi nersqu lejh bla biża' u bla ħsieb. Qed ngħid dan mhux sabiex ma nersqux leh, iżda biex ma nersqux lejh mingħajr il-biża' li għandu jkollna. Bħalma fil-fatt huwa perikolus li tersaq lejh mingħajr biża', hekk ukoll in-nuqqas ta' sem tagħna f'din l-ikla mistika iwassalna għal ġuħ u għal mewt. La darba din il-mejda hija s-saħħa tar-ruħ tagħna, l-għajn ta' għaqda għal ħsibijiet kollha tagħna. Ir-raġuni tal-fiduċja tagħna hija tama, salvazzjoni, dawl, ħajja. Jekk dan kollu nersqu lejn is-sagrifiċċju mqaddes, aħna noqorbu b'fiduċja lejn il-btieħi mqazza tiegħu, bħalli kieku imlibsin armatura tad-depp. Għandi minejn qiegħed nitkellem dwar il-ħwejjeġ tal-ġejjieni. Sa minn hawn isfel dan il-misteru huwa għalik is-sema u l-art. Iftaħ mela bibin is-sema u ħares. Anzi, mhux is-sema, imma is-sema tas-smewiet. U imbagħad ara u ikkontempla dak kollu li ntqal lilek. Dak li se ssib hemmhekk hija l-ħaġa li għandha l-akbar siwi fost il-ħwejjeġ kollha. U jiena se nurijilek imqiegħda hawnhekk fl-art. Bħalma fil-palazz Sirjali dak li jiġbed l-akbar ammirazzjoni mhumiex l-ħitan anqas is-saqaf kollu deb, iżda s-sultan bil-qiegħda fuq it-tron tiegħu, hekk ukoll fis-smewiet hija l-persuna tas-sultan. Iżda dan issa int tista' tara hawnhekk f'din id-dinja. Fil-fatt minix nurik la anġli anqas arganġli, la smewiet anqas is-sema ta' smewiet. Iżda ser nofrilek lil mulej ta' dan kollu nnifsu. Qed tara kif hawn fl-art ukoll int tista' tara dak li jiswa aktar minn kwalunkwe ħaġa oħra. Mhux talli taraha, iżda tista' tmissu wkoll. Mhux biss tmissu, issa tista' tieħdu u tieklu. U wara li tkun riċivejtu fik, tista' tmur lura lejn darek. Saffi mela lil ruħek, ħejji lil moħħok biex ikun jista' jilqa' misteri bħal dawn. Mill-eku tal-ħbieb ta' San George Prekam. L-iktar eżies, isimgħu u ifhmu. Min ma jikollx imut, għalhekk Kristu Ġesu bis-seta tiegħu divina għamel is-Santissimu Sagrament tal-artal biex bih in-nisrani jgħix għal dejjem. Minu li jissogra jersaq lejn din il-mejda mingħajr il-libsa tal-karità
mingħajr biża ta' reverenza. Kristu Alla mamul bniedem huwa l-ikel imħejji bil-qawwa tas-sagrament u demmu huwa x-xorb. Minu li jemmen dan il-misteru u jissapporti li ċaħħat lilu nnifsu min għaqda ma' Alla hekk tajjeb, hekk ħelu u kollu imħabbam. Ma jħallix lok għal dubju il-klim tiegħu, dan hu ġismi, dan hu demmi. Mill-ktieb tas-Slaten. U Eliżew raġa lura lejn Gilgal u kien hemm il-ġuħ fil-pajjiż. U kif kienu uliet il-profeti bil-qiegħda qudiemu, Eliżew qal lil-qaddej tiegħu: qiegħed il-borma l-kbira fuq in-nar u sajjar l-ikel għal uliet il-profeti. U ħareġ wieħed mir-raba ilaqqat xi ħaxixa u sab bħal dilja selvaġġa u laqqat minna ħjar selvaġġ. U mela l-mantar tiegħu u mar u qattaħħom fil-borma tat-tisir għax ma kinux jafu x'inhuma. U imbagħad qasmu l-ikel lin-nies biex jieklu u malli bdew jieklu mit-tisjir infexxew jgħidu hawn il-mewt fil-borma bniedem ta' Alla u ma setgħux jieklu. Eliżew qalilhom: ġibuli ftit tqiq u xeħet minnu fil-borma u qalilhom: qasmu lin-nies biex jieklu. U ma kien hemm xejn aktar ħażin fl-ikel. U ġie għand Eliżew raġel minn Baal Salisa u ġieb lir-raġel ta' Alla ħobs tal-bikri u 20 ħobża tax-xejr żbul mimli qamħ ġdid. Eliżew qallu: għatihom lin-nies ħajjeklu. Imma il-qaddej tiegħu wieġeb: kif nista' inqassam dawn lil mitt ruħ? Raġa qallu Eliżew: għati lin-nies ħajjeklu, għax dan jgħid il-mulej mhux biss jieklu imma jifdal ukoll. Dak qasmilhom u huma kielu u kien għad fadal minnhom bħalma qal il-mulej. Mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. U lill-anġlu tal-Knisja li hemm fl-Awdiċja iktiblu hekk: dan jgħidlek l-Ammen, ix-xhud fidilu veru, minnu il-bidu tal-ħolqien ta' Alla. Jiena naf l-opri tiegħek u naf li la inti kiesaħ u lanqas sħun. Mhux li kont jew kiesaħ jew sħun. U hekk la darba inti bieret u la sħun u lanqas kiesaħ, jiena se nobsqok minn ġuħalqi. Inti tajt: jiena għani, jiena stanejt u ma jonqosni xejn. Bla ma taf li l-imsejken huwa int. Ta' min jitħassrek fqir, għama weri. Jiena natik parir biex tiġi tixti minn għandi d-deb imsoffi mid-nar ħalli tistana.
u ilbis abjad għal jkollok x'tilbes u tagħti lajb tal-era tiegħek. U koll ingwent għal tidlek għajnejk u tkun tista' tara. Lil dawk li nħobb jinawwid dibhom u rrażżanhom. Mela tħeġġeġ u indem. Ara, jiena fil-bieb u qiegħed inħabbat. Jekk xi ħadd jismani u jiftaħ li l-bieb, jiena nidħol għandu u nikol miegħu u hu jikol miegħi. L-rebbieħna teħli joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. L-istess kif jien meta rbaħt qatt ma ġenb missieri fuq it-tron tiegħu. Min għandu widnejn ħajsma' xjejt l-Ispiritu lill-Knejjes. Mis-Salm Vanġeliku tas-Sirjaku ta' San George Preka. Kellu raġun Pietru tiegħek jgħidlek fejn immorru jekk nitbedu minnek. Inti għandek il-kliem tal-ħajja. Meta bosta mid-dixxipli tiegħek tbedu minnek għax semgħuk twiet li kellek tagħti ġismek bikel u demmek b'xorb. U int kont tant riżolut li tagħmel dan is-sagrament tal-Ewkaristija li qed li t-tnax tiegħek tridux tmorru intom ukoll. Min qatt kien jemmen li kieku ma għedtux inti li taħt iġbijat tal-ħobs u tal-imbit tkun int innifsek. Int veru Alla u veru bniedem. Hemm il-ġisem innifsu, id-demm, ir-ruħ u d-divinità tiegħek. Inti preżenti verament, realment u sustanzjalment, u mhux b'figura, jew b'simbolu, jew b'xi ħaġa tirrappreżentak. Inti qiegħed fil-leminija tal-missier tiegħek u fl-istess ħin fuq din l-art moħbi taħt iġbija tal-ħobs. Kollok kemm int. Inti Kristu wieħed. U taħt kull biċċa ta' ġbija tal-ħobs maqsum u imbierek bil-virtu tiegħek hemm inti. Inti wieħed. Inti fuq l-artali tagħna, inti l-istess dak li inti fil-leminija tal-missier. Il-Ministru jagħmel dak li jint ordnajt lill-Apostli tiegħek. Jagħmlu b'tifkira tiegħek. U inti mhux tinżel mis-sema fuq l-artali tagħna, iżda is-sustanza tal-ħobs b'dak l-istess kliem tiegħu titbiddel fil-ġisem u fid-demm tiegħek li ma jistgħux jinfirdu mir-ruħ u mid-divinità tiegħek. Inti sħiħ, ħaj, glorjuż, bla ma tista' tkun maqsum jekk tinqasam iġbija tal-ħobs. Int ħdimt dan il-misteru tal-fidi bis-sapjenza tiegħek, bl-imħabba tiegħek u bl-omnipotenza tiegħek. U min għarfek jemmen u jibaxxi rasu u jadura il-verità ta' kliemek. Nistħajjel li qed narak fl-aħħar ċena ma' tnax tiegħek għall-mejda. Li qiegħed narak tieħu fl-idejn imqazza u venerabbli tiegħek il-ħobs. Li qiegħed narak terfa' l-għajnejn tiegħek il fuq lejn il-missier tiegħek tas-sema. U li qed nisimek tirringrazzjah.
li qiegħed narak dbierek il-ħobs u taqsmu fi bċejjeġ u li tnewlu lill-apostli biex jikluh imbierek. Li qiegħed nisimek tgħidilhom ħudu u kulu għax dan hu ġismi. U għamlu dan b'tifkira tiegħi. Nistħajjel li qiegħed narak wara li jitnax tiegħek kielu l-ħobs imbierek, tieħu fl-idejn imqazza u venerabbli tiegħek il-kalċi tal-imbit. Li qiegħed narak dbierku wara li mill-ġdid irringrazzjajt lil missier tiegħek. Dbierek il-kalċi u tnewlu lill-apostli tiegħek biex jixorbu minnu. Nistħajjel li qiegħed nisimek tgħidilhom ħudu u jixorbu minnu l-koll għax dan hu il-kalċi ta' demmi tal-ġdid u Etern Testament, misteru tal-fidi, li jixxerret għalikom u għal-bosta f'maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. O Ġesu, dak li inti għamilt fl-aħħar ċena, ordnajtilhom lill-apostli tiegħek li jagħmluh huma wkoll b'tifkira tiegħek. Bekk immela, inti għamilthom saċerdoti. Għax inti f'din l-aħħar ċena veru saċerdot skont l-ordni ta' Melkisedek. Offrejt sakrifiċċju tiegħek innifsek u offrejt lilek innifsek taħt iġbijat tal-ħobs u tal-imbit. Dan is-saċerdozju tiegħek jibqa' sat-tmiem tad-dinja. U għalhekk int tibqa' magħna sat-tmiem tad-dinja. Preżenti iva. Kollok kemm int. Iżda moħbi. O kemm trid li aħna ma ninsewx is-sakrifiċċji, id-dbatijiet, l-atti kollha ta' imħabba li għamilt għalina bnedmin u għas-saħħa tagħna. Mill-litra enċiklika Ecclesia de Eucaristija ta' San Giovanni Paolo II. Mill-misteru tal-Eid titwiet il-Knisja. Propju mħabba fekk li l-Eukaristija li hija sagrament per eċċellenza tal-misteru tal-Eid tqiegħed lilha nnifisha fiċ-ċentru tal-ħajja ekklesjali. Dan jidher sa mill-ewwel ġbijat tal-Knisja li offrulna l-atti tal-Apostli. Huma kienu jżommu sħaħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Fil-qsim tal-ħobs naraw l-Ewkaristija. Wara 2000 sena aħna qed inkomplu nwettqu dawk iġbijat tal-bidu tal-Knisja. U fil-waqt li wettquhom biċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, l-għajnejn tar-Ruħ imorru fuq it-tridu Paskwali. Għal dak li sseħħ dakinhar fil-għaxija ta' ħamis ix-xirka. Matul l-aħħar ċena u dak li seħħ wara. Fil-fatt, it-twaqqif tal-Ewkaristija antiċipa sagramentalment dawk il-ġrajiet li fi ftit tal-ħin wara kellhom jitwettqu sa mill-agonija fil-Ġetsemani. Naraw li Ġesu ħireġ miċ-ċenaklu, jinżel flimkien mad-dixxiepli sabiex jaqsam il-wied ta' Kedron u jasal fil-ġnien ta' Żebbuġ. Dak il-ġnien għatem xi siġar ta' Żebbuġ antiki ħafna. Forsi kienu xieda ta' dak li seħħ għaddel tagħhom b'dik il-lejla, meta Kristu waqt li kien jitlob ġarrab dwejja tal-mewt. U l-araq tiegħu sarlu bħal qtar tad-demm
iċċarċar sal-art. Id-dem li ftit qabel kien offra lill-Knisja bħala xorb li jġib is-salvazzjoni fis-sagrament Ewkaristiku beda jixxerred. It-tixrid tiegħu kellu mbagħad jittwettaq fil-milja tiegħu fuq il-Golgota. U bekk sar l-għodda tal-fidwa tagħna. Kristu li ġeb bħala qassis il-kbir tal-ġid ġejjini u daħal darba għal dejjem fis-santwarju. Mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u l-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess. U hekk kiseb fidwa għal dejjem. Il-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien it-tradut waqqaf is-sakrifiċċju Ewkaristiku tal-ġisem u tad-demm tiegħu. Il-kelmiet tal-Apostlu Pawlu jeħduna fiċ-ċirkustanza drammatika li fiha twildet l-Ewkaristija. Hija ġorr miktub fuqha b'mod li ma jitħassar qatt. Il-ġrajja tal-passjoni u tal-mewt tal-mulej. Ma hijiex biss tifkira, iżda ir-ripreżentazzjoni sagramentali. Hija s-sakrifiċċju tas-salib li jkompli jeżisti matul is-sekli. Il-kelmiet inħabbru il-mewt tiegħek mulej li bihom il-poplu fir-rit Latin iwieġeb għal proklamazzjoni tal-misteru tal-fidi imtennija mis-saċerdot jesprimi tassew tajjeb din il-verità. Il-Knisja irċeviet l-Ewkaristija minant Kristu, il-mulej tagħha. Mhux sempliċiment bħala rigal għalkemm prezzjuż fost ħafna rigali oħra, iżda bħala id-don per eċċellenza. Għaliex huwa rigal tiegħu nnifsu, tal-persuna tiegħu, l-umanità qaddisa tiegħu, kif ukoll tal-opra tas-salvazzjoni. Dan ma jibqax imwaħħal mal-passat, peress li dak kollu li Kristu hu, dak kollu li huwa wettaq u bata għal bnedmin kollha, jieħu sem fl-eternità divina u għalhekk jisboq kwalunkwe żmien. Meta l-Knisja tiċċelebra l-Ewkaristija, it-tifkira tal-mewt u l-qawmien tal-mulej tagħha, din il-ġrajja ċentrali ta' salvazzjoni issir realment preżenti u sseħħ l-opra tal-fidwa tagħna. Dan is-sakrifiċċju u daqstant deċiżiv għas-salvazzjoni tal-ġeneru uman li Ġesu Kristu wettqu u reġa' lura biss għalant il-missier wara li ħallilna il-mezz sabiex nieħdu sem fih daqs li kieku konna preżenti hemmhekk. Bekk, kull fidil jista' jieħu parti u jduq il-frott li ma jispiċċa qatt. Din hija l-fidi li minna għexu ġenerazzjonijiet ta' insara matul is-sekli. X'seta' jagħmel aktar għalina Ġesu? Tassew, fl-Ewkaristija huwa jurina imħabba li tasal sal-aħħar. Imħabba li ma taf l-ebda kejl.
mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar jagħmel il-mulej tal-eżerċti għall-popli kollha fuq din il-muntanja mejda bikel fejn, mejda b'imbejjed ħelwa, laħim imsemmen bil-modullun u mbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jgħaddi wiċċ il-popli kollha, għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnus. Jeqret il-mewt għal dejjem, jixxotta sid il-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassar lajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha. Għax il-mulej jitkellem u dakinhar jgħidu dan hu Alla tagħna, fih it-tamajna li salvana. Dan hu il-mulej li fih it-tamajna, nifirħu u nitennew bis-salvazzjoni tiegħu. Mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan l-Apostlu. Imbagħad lil dak li kien bil-qeda fuq it-tron, rajtlu fidu l-lemenija ktieb miktub minn ġewwa u minn barra, magħluq b'7 siġilli. U rajt anġlu ta' saħħa kbira, qiegħed ixandar b'leħen jgħajjad. Min hu li jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jikser is-siġilli li għandu? U ħadd, la fis-sema u la fl-art u lanqas taħt l-art, ma kellu l-ħila jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. U jiena fexxejt f'bikja kbira għax ma nstab ħadd li kien jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qalli, tibki xejn, ara, l-jum ta' tribut ta' Ġuda, ir-rimja ta' David, ħareġ rebbieħ u se jiftaħ il-ktieb u s-7 siġilli li għandu. Imbagħad bejn it-tron u l-4 ħlejjaq ħajjin u f'nofs ix-xjuħ rajt li kien hemm ħaruf wieqaf bħal maqtul b'7 tiqrun u 7 għajnejn li huma s-7 spiriti ta' Alla mibgħutin fuq l-art kollha. U l-ħaruf resaq jieħu l-ktieb mill-id il-lemenija ta' dak li qiegħed fuq it-tron u kif ħal-ktieb marru jinxteħtu quddiem il-ħaruf l-4 ħlejjaq ħajjin u wkoll l-24 xieħ. Kull wieħed minnhom kellu ċetra u xi bwieqi tad-debb mimlija bl-inċens li huma t-talb tal-qaddisin. U bdew jannu għanja ġdida u jgħidu: Int jistħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu, għax int kont maqtul u b'demmek sibt għal Alla bnedmin minn kull tribu u ilsien, minn kull poplu u ġens, u għamilthom għal Alla tagħna saltna u qassisin li għad isaltnu fuq l-art. Imbagħad ħarrist minn madwar it-tron u l-ħlejjaq ħajjin u x-xjuħ smajt il-leħen ta' ħafna anġli li lat tagħhom kien għaxriet ta' eluf u eluf ta' eluf jgħidu b'leħen qawwi. Jistħoqlu l-ħaruf li kien maqtul li jirċievi l-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u l-ġieħ u l-glorja u t-tifħir. U fis-sema fuq l-art taħt l-art u fil-baħar u l-ħlejjaq kollha li fihom smajthom jgħidu: lil dak li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf jingħata t-tifħir u l-ġieħ u l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. L-4 ħlejjaq ħajjin bdew iwieġbu Amen, filwaqt li x-xjuħ inxteħtu jagħtu qima. Mill-Littra Apostolika Desiderio Desideravi tal-Papa Franġisku. Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għid magħkom qabel ma nbati. Il-kliem ta' Ġesu li bih jiftaħ ir-rakkont tal-aħħar ċena huma t-tieqa li minnha tingħatanna l-possibilità tal-għaġeb li nilmħu l-profondità tal-imħabba tal-persuni ta' Trinità Qaddisa lejna. Pitru u Ġwanni kienu ġew mibgħutejn biex iħejju għall-ikla tal-għid. Imma jekk niflu aktar mill-qrib, il-ħolħien kollu, l-istorja kollha li sa fl-aħħar kienet waslet biex tiġi rivelata bħala storja ta' salvazzjoni, hija tħejjija kbira għal dik l-ikla. Pitru u l-oħrajn jinsabu madwar dik il-mejda bla huma konxi, imma sa frattant daqshekk ieħor meħtieġa.
Kull don biex ikun tali għandu jkollu lil xi ħadd lest li jilqgħu. F'dan il-każ, l-isproporzjon bejn l-immensità tad-don u ċkunija ta' min jirċevih u bla tarf u ma jistax ma jissorprendinix. Madankollu, għal-ħniena tal-mulej, id-don jiġi ftat lill-Apostli biex jitwassal lil kull bniedem. Għal dik l-ikla ħadd ma kwadanja post, kollha ġew mistiedna, jew aħjar miġbuta mix-xewqa ħerqana li kellu Ġesu biex jiċċelebra dak l-għid magħhom. U jaf li hu l-ħaruf tal-għid, jaf li hu l-għid. Din il-karatteristika assolutament ġdida dak l-ikla. L-uniku veru ġdid tal-istorja li jagħmel minn dik l-ikla waħda unika u għalhekk l-aħħar waħda, irrepetibbli. Madankollu, ix-xewqa bla tarf tiegħu li jerġa' jwaqqaf dik il-komunjoni magħna li kienet u li tibqa' il-pjan sa mill-bidu, ma jistax jaqtaħħa sakemm kull bniedem minn kull ġens u tribu, minn kull poplu u l-sien, ma jkunx kiel il-ġisem tiegħu u xorob id-dem tiegħu. Għalhekk dik l-istess sikla sa ma jerġa' jiġi tibqa' ssir ħajja fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Id-dinja għadha ma tafx, imma kulħadd hu mistieden għall-ikla tat-tieġ tal-ħaruf. Biex tidħol, irid biss ikollok il-libs tat-tieġ tal-fidi li tiġi mis-smieħ tal-kelma tiegħu. L-Knisja tinsiġġa skont il-qies tal-persuna fil-bjuda ta' drab maħsul fid-demm tal-ħaruf. M'għandu jkollna mank waqt wieħed ta' mistrieħ. Ta' nafu li mhux kulħadd għadu rċieva l-istedina għall-ikla jew li oħrajn insewa jew intilfu fil-modijiet mawġa tal-ħajja tal-bnedmin. Qabel it-tweġiba tagħna għall-istedina tiegħu, ħafna qabel, hemm ix-xewqa tiegħu għalina. Nistgħu lanqas inkunu nafu, imma kull darba li mmorru għall-quddiesa, l-ewwel raġuni hi għax aħna ninġibdu mix-xewqa tiegħu għalina. Min-naħa tagħna, it-tweġiba possibbli hi bħal dejjem dik li nintelqu fl-imħabba tiegħu, li nkunu rridu li nħalluh jiġbidna lejh. Żgur li kull tqarbina tagħna bil-ġisem u d-demm ta' Kristu kienet mixtieqa minnu fl-aħħar ċena. Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għid magħkom.